L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Kompla jiġi estis is-servizz tas-saħħa b'xejn tal-Continuous Glucose Monitoring li jżomm il-kontroll taz-zokkor fid-demm b'aktar preċiżjoni u jtejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' persuni dijabetiċi. Bl-estensjoni riċenti tas-servizz se jibdew igawdu minnu wkoll persuni bid-dijabeti ta' tip 1 li għandhom bejn 35 u 45 sena, persuni dipendenti fuq l-insulina minħabba mart relatat mal-frixa u nisa li jbatu mid-dijabete matul it-tqala. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Abela qal li b'din l-estensjoni dan is-servizz se jilħaq aktar persuni biex tkompli tiġi indirizzata l-kundizzjoni tad-dijabete li f'pajjiżna taffettwa 10% tal-popolazzjoni. B'din il-miżura l-Gvern qed iwettaq weda oħra kif qed jestendi dan is-servizz mhux biss għal nies bid-dijabete ta' tip 1 imma wkoll f'ċirkostanzi partikolari. Fil-fatt madwar 200 persuna se jibbenefikaw għall-ewwel darba minn dan is-servizz li qed isir b'investiment ta' aktar minn €1,000,000. Hawnhekk qed nestendu s-servizz għal dawk id-dijabetiċi type 1 li għandhom żmien sa 45 sena, kif ukoll pazjenti li jiżviluppaw id-dijabete waqt it-tqala, gestational diabetes, u dawk il-pazjenti b'mart tal-frixa li minħabba operazzjonijiet fuq il-frixa jiżviluppaw id-dijabete.